Fiċ-ċentru għar-riżorsi fil-Kottonera ġiet inawgurata librerija li se tkun aċċessibbli għall-pubbliku minn Ottubru. Id-direttur taċ-ċentru Katja De Giovanni tkellmet dwar il-ħtieġa ta' din il-librerija fil-qalba tal-Kottonera. Ġifieri noffru ħafna servizzi hawnhekk il-librerija issa se tkompli żżid ma' dawk is-servizzi. Issa jkollok inti nies li jiġu jagħmlu riċerka u se jkunu jistgħu jisselfu kotba li jkunu anke qegħdin irreġistrati mal-main campus tal-Università l-Imsida kif ukoll mal-campuses l-oħrajn. Se jkun jista' wkoll jesperimenta permezz ta' ċertu kits teknoloġiċi biex inkomplu anke nżidu r-riżorsi tal-Università ta' Malta fih dan il-Kottonera. L-espert fl-intelligenza artifiċjali Patrick Camilleri qal lil TVM News li qed issir ħidma għal trasformazzjoni diġitali flimkien ma' użu maqut tal-intelligenza artifiċjali mal-kodba. Ma l-intelligenza artifiċjali x'inhi mhix perfetta. Allura jien nista' nuża l-intelligenza artifiċjali biex tinstigani u anke nfittex fil-kodba li għandi hawnhekk. Jew nuża l-kodba biex jiena niċċekkja illi dak l-informazzjoni kif fassitti l-intelligenza artifiċjali hijiex tajba jew le. Qal li l-librerija hija post fejn in-nies jistgħu jiltaqgħu wiċċ imwiċċ biex jiddiskutu materji li bdew jew online jew mal-intelligenza artifiċjali stess. Il-librerija semmiet għal Tessie Camilleri, l-ewwel mara li gradwat fil-letteratura mill-Università ta' Malta fl-1922. Aċċessibbli għal membri tal-pubbliku, l-librerija se tkun miftuħa kull nhar ta' Tnejn u kull nhar ta' Ħamis mill-bidu ta' Ottubru. Il-proġett ikompli jgħaqqad mal-Viżjoni Malta 2050 li jfakkar li t-tagħlim għandu jkun matul il-ħajja kollha.